Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Reġa wasal il-ħina l-buskuttini ieħor nittama li tinsabu tajbin u nittama li se tibqgħu miegħi flimkien mal-mistieden li għandi illum mistieden interessanti ħafna taraw waqt il-programm tagħna Kalamita, kellimna ħafna fuq il-kantanti tal-passat, imma llum se niskopru aktar minu dan il-personalità li għandi miegħi. Tistgħu tagħmlu kuntatt miegħi permezz tal-WhatsApp fuq 9812-7676. Mela morru għas-sigla u mbagħad ngħidilkom minnu għall-mistieden tiġantu ngħidu min isegwi Kalamita tiġa jaf minnu. Il-mistieden tiegħi huwa David Aġus, ir-rock and roll. Kif aħna, Dave? Mhux ħażin, u grazzi tal-istudentni u nistieden is-semmija biex jaraw din u jkunu jafu ħafna fuqi. L-unilun ħanikxfu l-borom. Illum mhux il-borom biss ħanikxfu. Isma' tinsiex dan jidher fuq il-paġna ta' Kalamita u fuq Smash il-ġimgħa fid-9 biex il-mara tgħidilha jew taraw xi ħaġa oħra forsi. Jew kollha toħroġ il-barra mid-dar. Għaxin għandi feeling li għandek tlettijiem biex terġa' tidħol lura d-dar. Jekk mhux tlieta tnejn ta' U d-daħlek. Timmissjak. Ma naħsibx jien li għedit ċajtaw. Ma nsalmula minn hawnhekk ukoll. Dave, kont imqareb meta kont żgħir. Nimmaġinak. Fejn ħaddieħor ma kontx. Però ma kontx minn dawk il-kwieti. Jiena kont bniedem jgħidu għax meta tkun żgħir ma tindunax. Bniedem qalbi tajba ħafna. Jien ma naħsibx għalija nnifsi, naħseb għal ħaddieħor anke għall-għadu tiegħi. Però lill-għadu nżommu fil-komma. Noqgħod attent. Jiena twilit fit-18 ta' Settembru tal-1949. Propja twilit fil-15. Imma peress l-Arċipret tal-Furjana ħasballu għamela 18. Jerġa'? Iva. Għammu jekk tgħid. Jien kont l-ewwel tarbija li twilit salluqa. Ukoll? Iva. Ommi kienet bija fejja mid-depo illum hemmhekk kien l-isptar ċentrali. U minn hemmhekk ixxiftjawhom meta lestew salluqa u ommi wildet lili. Tant kemm hu hekk missieri kien l-Awstralja. Kienet qed tistenna l-accommodation biex titla' ommi jiena u hija. U mbagħad meta twillit jiena ridu jsemmewni Luqa. Missieri mill-Awstralja bat lettera għalila niftehmu se nsemmuha dit-tarbija ma kinux jafu jekk hux tifel jew tifla jekk hu tifla nsemmuha Grace għax missieri Zabbari għal tal-Grazzja u jekk hu tifel x'taħseb insemmuh David hawn l-Awstralja tex kemm hawn ismijiet David u joġobni ħafna qaltlu iva nsemmuh David. Meta twilet tridu jsemmewni Luqa. U naturalment għalula ma toħroġ mill-isptar jekk ma tagħmdux hawn. Jerġa'. U jina tziju kien jaħdem l-isptar u għommi tgħid illi fil-11 ta' billej tziju kien kara karozza u qabbat l-ommi tqum bija b'kollox qabdu l-bixteħ wieħed li kellha u ħarbu lej il-Furjana. Fejn kienet toqgħod tant in-nanna għax missieri kien imsifer. U mbagħad minn hemmhekk morna noqogħdu missieri ġu lura lejn Malta, dejjem jaqret irid imur lejn l-Awstralja ġew hekk ġara. U
U morna noqogħdu Witilajn, morna noqogħdu żonqor. Id-dar hemmhekk għada. Illum hija hotel butik. Okay. Kienu l-isbaħ żminijiet ta' ħajti Witilajnin quddiem il-baħar. Kemm kellek żmien? Meta tlaqna mill-Awstralja kont se nagħlaq 13-il sena. Okay. Imma t-tfulija tiegħi jiena qattajta Witilajn. Okay. Mbagħad minn hemmhekk morna l-Awstralja ta' 13-il sena. Biss jiena dejjem. Jiġifieri inti mort l-Awstralja meta kellek 13 sena. Iva. U ġejt lura meta kelli 43. 43. 30 sena wara. 30 sena wara eżatt. Biss jiena kont nħobb nisma' Radio Fusion dik il-ħabta. U kanzunetta li kienet taffassinani kien jisimha Island in the Sun ta' Harry Belafonte. Jiena kollettur ta' diski, palma ta' fint, memorabilia, autografs tal-kantanti. Biss diska bdiet li il-passjoni tiegħi kif jiena irrid inġemma daw l-affarijiet. U kont għadek hawn Malta. Kont għadni hawn Malta, flus ma kellix. Kont għadni naqata tifel. 13 sena. 13 sena. Biss dejjem kont nisma' Radio Fusion. U darba minnhom konna qegħdin l-iskola u t-teacher li kienet tallimna llum mejta il-Miss Doris De Bono, jisibuhom tal-Brighton. Min qabel ma ħriġt mill-klassi għaltinna Malta, it's an island in the sun. U mort id-dar u id-diska li kienet qiegħda tindaq fuq ir-Radio Fusion kienet Island in the Sun, kombinazzjoni. U bqajt nismaħħa di-diska u fassanajt ruħi fuqha. U jiena ta' tifel li kont ħsibt illi di-diska qiegħda magħmula għal Malta, fil-verità ma kienitx. Biss, meta tlajt l-Awstralja, jien il-kantant l-idolu tiegħi huwa ħadd iktar ħlief Buddy Holly. Jiena nġemma kollox ta' Buddy Holly. Kollox li ħareġ għandu. Allura, ħalli nieħdok allura. Ta' 13 sena tlajt l-Awstralja, kont tisma' Radio Fusion. Kont nisma' r-radio. Ir-radio dak ir-radio, ma kienx Radio Fusion. Kellek il-ħbieb. Naturalment. Meta qalulek il-ġenituri tiegħek ismaħna għall-Awstralja. Ma rridx imur. Mrid tibqgħu. Kellek il-ħbieb 13 sena minn tiżżajr. U għadni ngħid illi jien 30 sena ġol Awstralja qatt ma ngħid li kont ferħan. Jerġa'. Jiena. Ġifieri l-mara tqajt magħha l-Awstralja. Tqajt magħha. Meta ġejt bil-holidays. Issa ngħidlek. Ma lejja ħan. Issa ngħidlek. Għetlek ħan ixfu kollox. Kollox. U jiena meta mort l-Awstralja baqgħet iffascinata dik il-kanzunetta Island in the Sun u mbagħad naturalment kbir daqsxejn u bdejt naħdem u bdejt ninteressa ruħi fil-mużika, jiena l-għandu instrumenti l-ankanta biss għandi l-widna tajba. U il-kantant illi kanta Island in the Sun u ħadd iktar li f'Harry Belafonte. Da Harry Belafonte ma jagħmilx tliet affarijiet. Ma jbuż fil-pubbliku, ma jrid il-ħadd min jipejjeb ħdejh, jew nkella jitolbu autograf. An autograph from bl-Ingliż, autograph minn Harry Belafonte, it's impossible to none. Issaqsihx. Biss jiena bdejt inġemma d-diski, u mbagħad bdejt inkun fuq ir-radio, fuq il-2RTJ, l-Awstralja. L-Awstralja. U mbagħad jiena minn hemmhekk inżilt Malta għax kienu qabduni għal-lieva tal-Vjetnam. Ejju, li kienu qabduni għal-lieva. Konna tlieta u minn daw it-tlieta tnejn kellhom imorru jien naħlistax kelli min jgħinni u t-tnejn l-oħra marru u sallum madhom ma ġewx qegħdin x'imkien ġol ġungla għax kienu qatlu. U sadattant jiena mbagħad wara li ħlist mill-gwerra meta ma qabdunix, iddeċidejt li ninżel Malta bil-holidays u meta nżilt Malta 4 tiem qabel għax kondhom 3 xhur. 4 tiem qabel ma tlajt lura lejn l-Awstralja konna nżilna jiena u ommi. Għax missieri kien jibża mill-ajruplan u mbagħad beda jsefer ta' spiss. Mbagħad meta nżilna jiena u ommi kien hemm il-kuġina Carmen qalt li imxi miegħi il-biblioteka għandi xi kotba biex nibdilhom u ħanintaqa' ma' ħabiba tiegħi. U dik il-ħabiba illum hija l-mara tiegħi. 3 jiem qabel ħadd. 3 jiem qabel mant. 3 jiem qabel mant qabel ma tlaqt lejn l-Awstralja jiena qajt mal-mara. U mbagħad mort għandhom xi jum ġurnata jew jumej qabel ma tlaqt jarġa' lura lejn l-Awstralja, u mbagħad
minna u minn bdejna nikdbu wara. Għaxa qas telefon. Le, huma ma kellhomx, aħna kellna, però huma ma kellhomx. Umbat deċidejt li nikdbilla biex niżżewġu, hekk minna, iżżewġna, ġejt hawnhekk u wara 4 dom. Iżżewġt Malta. Iżżewġt Malta. U żewġt u ġimgħa wara tlaqna lejn l-Awstralja bil-vapur, domna 30 ġurnata. U iridet tmur l-Awstralja? Iva. Kienet ix-xewqa tagħha. Hija oġbitha l-Awstralja. Inti le. Jiena qatt ma oġbitni. Jista' jkun għax mort kbir forsi. Laqqas, jiena ħija kien ikbar minni u oġbitu. Il-mara tellet, jiena il-mara iżgħar minni ħafna. Ħallit il-kulħadd taw Malta. Però l-Awstralja oġbitha, jiena ma oġbitniex. Isma' kienu żminijiet diffiċli wkoll. Jien naħseb ħalletni għaliex ma oġbitniex l-Awstralja. Jiena ma oġbitniex l-Awstralja għax ħallejt dik il-ċerta freedom li kelli għaw Malta. Għaw Malta għadna sal-lum differenti minn barra, naqbdu morru nippassiġġaw fil-għaxija. L-Awstralja ma tagħmilix. Għax ma jomx tal, kulħadd bil-barbecue, għalhekk kulħadd zaqqu kbir. Jien ma nieħux barbecue. Issa, Inselmulhom għax ikun hemm ħafna tiseguna. iva, inselmulhom u jekk tiklu l-barbecue għodu naqattent. Ftakru fina. Ma mhux Issa daħlin xitwa dawk, le? Da żgur, hemmhekk daħlin fix-xitwa. Jiena mbagħad tlajna l-Awstralja wara 5 snin kien l-ewwel tifla, Charmaine. Iva. Mbagħad wara 5 snin oħra kellna t-tieni tifla għax għandi żewġ sibien. Valerie u waqafni. Biss mbagħad sirna Australian citizens it-tfal mill-ewwel xemul dinja. Jiena u l-mara aħna għandna dual citizenship. Maltin u Awstraljani. Ċittadinanza doppja. Iva, ċittadinanza doppja. Hija tajba ħafna, tajba. Mbagħad minn hemmhekk jiena bqajt inġemma diski. It-tfal din Malta. Iva. Nislu ma'kom u U baqgħu. ma jitilgħux l-Awstralja. Ma ma jridux jew għax timponi. Ma jridux. All right. Ma jridux. It-tfal Malta uġbitom immens. Wis probably jisma' anke lilek tirrakkonta kemm kellhom żmien meta ġew Malta. Il-kbira kella 14 Ah, u żgħira kbar ukoll. kella 9. Kbar. Bar kienu imma Ġifieri raw l-Awstralja x'soffri u raw Malta x'soffri. it-tnej ħadu marru l-iskola tajba, il-kbira marret l-università, iż-żgħira ma marritx, il-kbira miż-żewġa, iż-żgħira da marra. Kemm kienet diffiċli li mill-Awstralja issa fejn jidħlu tfal li għandek tifla ta' 14 sena waħda ta' 9 snin jitilqu mill-iskola fl-Awstralja, jridu jiġu għaw Malta, ħajsibuh bibġodda. Is-siġirat, is-twerwir, trid tbieħ kollox, tbieħ kollox. Trid issib fejn tixtri għaw Malta, trid issib fejn tixtri. It-tfal, jiena minn qabel ma tlajna, għax aħna nżilna bil-holidays qabel. Ġifieri t-tfal kienu diġà niżlu darba. Ija, niżinnihom bil-holidays. Mbagħad għamilna morna l-iskola ta' Santa Katarina, privata, però bqajna kontakt mal-headmistress, il-Miss Medolu, miskina l-lumietet. E meta konna nizlina, id aħna nizlina t-tfal biex iżommumna. U hekk kienet. U t-tfal hemmhekk marru Malta biss. Santa Katarina, skola privata Pembroke. U mbagħad naturalment il-kbira marret l-università u mbagħad intaqgħet ma' Raġellanda u żewġet għandha tifla ta' 18 sena u tawmin, għandha żewġ subien, għandhom 14. Nannu ġifieri. Iva, jena nannu. U naħseb dawk meta jkollok in-naputijiet huma xi ħaġa li ma tixjaħx, dejjem tibqa' żagħżugħ għax tarhom dik l-atmosfera tagħhom. Isma' ħansaqsik, u tinsaqsejt anke kelli l-Dulli u Veronika, huwa minnu li it-tfal ta' tfal tħobbhom aktar. Ija. Nitġenna meta tgħid li t-tifla pagażu tgħidilna wieħed minnhom ma jiflax, jew kellha weġa saqaj jew dax. Nitfixkel daqsxejn, nħobbhom immens. Issa kien hemm xi ħadd kien qalli darba qalli tħobbhom qalli għax inti meta jkollok it-tfal tiegħek qed trabbi, inti dejjem għax-xogħol, ħaġġib il-ħobb iż-żnata kuljum għat-tfal, għall-mara, nisa jaħdmu wkoll, ngħiduha kif inhi. 100% let. Allura ma tantx ikollok ħin li tqatta' ħin ma' tfal tiegħek. Meta jiġu tfal ta' tfal u mbagħad. Jiena xogħli kien die setter l-Awstralja. X'kien? Die setter u machine setter. Kont setter production machines. Ġilli bdejt fit-3 ta' filgħodu u nispiċċa fil-11 ta' bil-lejn. Ġifier qaskur rajtu. Nitlaq ikunu reqdin, niġu lura jkunu reqdin. Però kont
għaddejjin ħajja tajba. Baga kienet tajba, kena d-dartana dejjem. Ma kont issib ħin mbagħad tajt għall-familja. Mbagħad il-ħadd irid naqtallun. U wara l-ofsenar nipprovaw noqogħdu flimkien, jew kellha morru fil-għaxija, is-sitt fil-għaxija morru għand toħta. Però ma l-Awstralja differenti. Differenti. Ara, ħanejdlek. Unut li tgħid mort l-Awstralja għal 3 xhur. Għax għal holidays kullimkien sabiħ. Anki ġol Afganistan sabiħ. Imma li trid mur u tagħmel lejxin tiegħek u tqatta' 30 sena mhijiex daqshekk faċli. Isma' kif qed titkellem ma kellekx żmien faċli. L-Awstralja mhux bitnejx jien. Naħseb mentalment. Le, qatt mhux bitni. Però laqiet hemm nagħmel tajjeb issa għax missieri kien qalin nissa l-atlajna nagħmlu sew. Infadlu u nsiru nies. U hekk għamilna. Imma l-imħabba tiegħi kienet Malta. Jien ma tismanix ngħix kontra Malta. Tħobba. Is-siġrat. Il-Malta jien inħobba wisq. Għalija aħna nsifru ta' spiss. Għalija l-isbaħ belt ta' dinja hija l-belt ta' Malta. L-isbaħ triq hija Strada Zakkarija. All right. Illa għax meta tħares minn naħa ta' fejn il-Parlament biex tifimni tara il-bib tal-katedrali, xi ġmiel. L-imdina sabiħ immens. Jien noqgħod Witilajn, noqgħod Zon Point. Sabiħ hemmhekk, sabiħ ħafna. Imma għax jiena għattajt fuq l-ATM, il-mara d-dajla fitxu kullimkien un bat s-satiljajna Witilajn. Mela, Dave, mbagħad daħlet din in-namra tad-diski firem. Però jien dal-kantant illi ma tistax iġib autograf tiegħu huwa Harry Belafonte ħamunna allura. Aħna konna Franza, Pariġi, jiena u l-mara u t-tifla u kien hemm ir-Ritz il-hotel u tħaltek fil-foyer u kien hemm miktub illi Harry Belafonte kien se jkun mistieden għax dak kien tal-UNICEF fi żmien. U jiena kif ġejt Malta ktibtlu ittra minn idejja fej batnejlu għetlu smetlu jiena għajdu li tiegħek. Għetlu kemm nixtieq li kolli autograf tiegħek, anke fuq biċċa karta. Wara xahar nirċevi da. Ritratt minn għand Harry Belafonte. U fermat. Fermat hawnhekk qed intaraw ħabi. U biċċittra. Ġifieri dan kien diffiċli biex iġib il-firma. Impossible to none. U mhux tal ġibt il-firma tal-lek kitibla ittra. Impossibbli. U għandi jiena min jarani fuq l-istazzjon. Imma x'kienet ir-raġuni li ma jħobbx jagħmel firem? Jien naħseb li jiddejjaq. Issa malli dak wasal għandek. U le badda set. Imma jiena kelli iktar. Mint li isma' kif jista' jkolli li. Le, ma mintux. Għannaqtu l-ritratt. Kif jista' jkun? Għandi ta' Harry Belafonte, għandi ħafna għandi eluf autografs, eluf. Però li ikollok xi ħaġa illi hija impossibbli iżda qed tiġġieled gwerra u terbaħa. Dik kienet tiegħek. Iktar tapprezzah. Biss ġib xi ħaġa oħra ħbieb għax bħala kollettur. Norilkom. L-albums, l-LPs għalija huma l-aħjar ħaġa li qatt ħarġu llum is-CDs ma fiex taqsek preġu. Għadhom joħorġu. Għadhom joħorġu CD. Raġu bdew u mfittxin ħafna. L-unika album li għaw fid-dinja illi jġib ir-ritratt ta' Malta. Mela, dak kien hawn il-kantant miet ġimgħa u nofsilu, tant kemm huwek meta konna fuq Kalamita kien kellimna lilu u l-Mariża. Batinna recording qed ikellimna għadu għandi sallu. Frank Highfield missieru u għammu kienu Ingliżi, emigraw lejn l-Awstralja bħalma emigrajna aħna u dan ħa l-istat tiegħu ta' kantant u kien popolari. Missieru ivvinta l-Eiffel Pump illi jużawha fuq il-ġettijiet. Meta nsifru fuq l-ajruplan ikun hemm l-Eiffel Pump. Dak missieru vvinta. Frank Highfield mid-ġimgħa u nofsilu ħbieb. Awnu, dan huwa l-album illi huwa l-iktar li huwa nfittex. Qed tarawh ritratt ta' Malta hemmhekk huwa kien qalli jaħseb li huwa n-naxxar. X'imkien lejn in-naxxar. Tilleqi mhux narah. Tara. Issa ntjulek. Ħanara l-Knisja tan-Naxxar.
li kien qalli illi dan kien iħobb jinżel Malta u dak ir-ritratt li kien ġara kien batu il-wieħed mill-producers ġo l-Awstralja u żammu u meta ġew biex jagħmlulu il-Greatest Hits. Użaw dak ir-ritratt kombinat. Iktar qed inqabbilha mal x'ismu jien il-Knisja. Ma nafx jiena. Tal-Balluta. Tal-Balluta ma nafx. Għax għandek il-baħar jista' jkun wara dat-trin. Ma nafx. Però li kien qalli hemmhekk għalli possible Dik tal-Karmnu għandu kun, tal-Balluta. Tara ħbieb, dak huwa l-iktar ritratt illi huwa il-għala. Għax da ftit ħarġu minnu, dak kull ma ħarġu xi mitej. Umbagħad bidlu il-cover, għamlu stamp oħra. Biss ma dak bat li ferra moħra tiegħu, tara, iffermat. CDs iffermati. U daw l-affarijiet li jafu minn jiktib li minn barra, illi jiena daw ma nagħmilx negozju minnhom, ma nbiħħomx. Jiena għajt nikteb il-familja ta' l-idolu tiegħi Buddy Holly, sa ftit snilu issa mietu kollha. Il-familja tiegħu kollha mietu. Min ma jafx minnu Buddy Holly. Buddy Holly huwa xi ħadd li il-Beatles ħarġu minnhom, Buddy Holly and the Crickets. Buddy Holly. Dan tkellimna fuq kalamita. Ħafna drabi. Isma', issa biex iġib dawn il-firem minn għand dawn il-kantant, sigurtant qas tarom fitru u tkellimhom bis-sigurtà. Mela le. Xiwa skont tagħmel? Għażhom ma ġibthomx il-bieraħ. Għadni nġib sallu. Jerġa'. Skont kif tikdbilhom, daw jiena minn għamilux. Imma, all right, mela, inta ħatiktab lili, jiena kantant, minn ximkien ġib l-indirizz tiegħi. Dik il-biċċa xogħol. Fuq il. Issa din ngħidu li da żmien li qed titkellem fuq u inti ma kienx jeżisti internet, ma kienx computer. Jiena l-ewwel darba li bdejt. Ma tantx tidħol Google, tikteb George u jtik id-dettalji kollha ta' l-ewwel darba li bdejt nikteb kont immur is-City l-Awstralja, kont immur il-posta, naqbad il-ktib tat-telefon u nsibu minn hemm. L-aħwa. Mela, ma kont ngħid xejn imma għax inkella iktar ma jirċievu iktar jiddejqu. Allura kont nikdbilhom u kont kważi nikteb littra mhux l-istess imma viċina illi ittra li hija tkabbarhom lilhom u dan u ġeneralment kienu jikbu. Meta ktibt il-Carlo Santana, issa Carlo Santana ġew Malta. U ktibtlu l-Carlo Santana. Dik kien għalli ġi aħna konna msifrin, għatlu kam id-dispjaċini li ma rajtek, għatlu Carlo, għatlu xtaqt li kunt għajt mijak, għax kun ngħidlek biex tifferma li ritrat. 15 wara ġefejt ritrat. Il-kantant li tħobb inti nsejx kien jismu bħalissa? Michael Bolton. Kontu rejtek il-ritratti. Dak kien ktibtlu personali. Għatlu smetlu għekku għek mux xogħol, dak kien marat. Minuta naqra, Michael Bolton. Mux bħal dal-kantanti li t-semmi, inti mandux rajt il-lum kbir, imma mux. Ġifri anka kantanti t-issa, kem jista' jkun xorta tibqa. Nipprova iva ħafna drabi. U meta ktib il-Michael Bolton kien għaddej minn problemi ta' mentalità, dak tal-qitu l-namarta tiegħu kien qed jagħmel ħafna mutetti. U ktiblu, qedlu badaw li saħtek tiġi għall-aħjar u tkompli ittina pjaċir bil-mużika tiegħek. Għatlu jinawet mill-amaturi tijak, għatlu dan, għatlu ma nishtiq li kuj kollu firma minn għandek, għatlu nkunna fil-lu għaft ftit sekondi ta' ħajtek, biex it-tijeli. U batuli mill-ewel. Il-xismu palissa, dak il-kantant, kif nsejt, tal-opri, xismu. Kanta mija u Malta, l-ama. Andrea Bocelli. Andrea Bocelli, edha sewa, dan Andrea Bocelli, għal-kem ħafna jaħsbu li huwama, Andrea Bocelli jara ombra. Dakin qed jilab il-futbol, għaxin għambat nidħol fi-storja ta' ħajdina għax ġveri tara ombra. Ombra isa qed tara minn George Parr. Okay. Da Andrea Bocelli kien qed jilab il-futbol u kien hemm naqta ġufnot u jixxutja l-ballun u ħadu fit-tempo. ħadu għaw. U daqsek. U bada jitlef il-vista. Illum il-ġurnata palma qed ngħidilkom jara ombra, ma tantx jara. Allura jiena ktibtlu u għetlu il-vuċi tiegħu hija impeccabli.
Għatlu forsi xi darba tkanta ma' tenur Joseph Kalleja, fil-verità di, kanta. U batli. Baktibt il-Joseph Kalleja, u raġa batli. Joseph Kalleja u kol, firm. Bis, meta tibda tħares lej daw l-affarijiet illum il-ġurnata, ħafna minn daw il-kantanti li gidbu l-snin ilu madomx maħna, daħer Belafonte miet, Frank Highfield miet. Musa s-sibu? Min tista s-sibu. Isma, ħanajdlek di. Għajdlek di, bat nsaqsik xaħġa oħra. Nar l-erba, nista' nitkellem fuq x'ħanamel il-programm fuq. Ma ma tistax. Nar l-erba fuq Kalamita jiena ħanamel programm bib fuq Dwayne Eddy. Dwayne Eddy huwa l-kitarrista minnu ħarġu Eric Clapton, ħarġu id-daqqa tal-Beatles fl-aħħar. Dwayne Eddy mhux daqshekk faċli jkollok firma minn għandu. Konti li niktiblu mill-Awstralja data. Il-laħwa. U ma jirrispondinix. 4 ġimgħat ilu irċevejt autograf minn għandu, ħadd pjaċir, 5 ijiem wara miet. Kemm kellha tkun għalik? Tara? Diki. Isma, meta segwejtek ħafna drabi fuq Kalamita u jkoll interess għal inti tidħol l-istorja tagħhom u aħna jisu dik il-naqa kursità mhux tkun għadha l-kantant. Imma ftit smajtek titkellem fuq kantanti pereżempju Taljani. Taljani nitkellem, però mhux ħafna. Nikdbilhom u jirrisponduni. Ġifri, minn barra Andrea Bocelli, għax forsi għandu l-stil U differenti. għandu ħafna jiena inġemma diski Taljani wkoll. U anke Maltin. Anke Maltin. Kulħadd għandu l-favorit tiegħu għaw Malta. Jiena il-favorit tiegħi bħala kantant għandu vuċi impeccabli. Huwa Freddy Castelletti. U ftit nisimgħu diski minn tiegħu, forsi xi darba nagħmlu xi ħaġa fuq il-Maltin u ndoqqu diski minn tiegħu. Raġel li ħafna. Mhux xi raġel fih seba' piedi, imma l-vuċi tiegħu twassal immens. U d-diski tiegħu jiktebhomlu Alfred Sisandak. Forsi bekk għandu dik id-diski sbieħ. Diski Taljani għandi ħafna. Autographs għandi ħafna wkoll, kemm tan-nisa u kemm tal-irġiel. Irridu nifhmuha illi it-Taljani u kemm l-Ingliżi meta nsemmu id-diski rock and roll tal-ħamsinijiet bdew tard. L-Ingliżi kienu għadhom jemnu bl-skiffle. It-Taljani ma kinux għadhom daħlu fil-xena tar-rock and roll. L-ewwel wieħed li kanta biex ngħidlek hekk rock and roll kien Andriano Celentano. 24 mill-Baċi. L-Ingilterra sa 1959 kienu għadhom qegħdin jisimgħu l-skiffle ta' anke l-Beatles kienu jkantaw idoqqu l-skiffle għall-ewwel. Meta mbagħad fl-1958 iċċaqelqet il-mużika meta il-crickets, għax kienu Buddy Holly and the Crickets, pero kienu ibbiljati bħala the Crickets, meta raw ġiex kitarri u drums xħossa bih jagħmlu u kulħadd rid imur fuq il-kitarri. Biss qegħdin nitħattu xi ħaġa fuq il-Beatles. Meta l-Beatles bdew il-karriera tagħhom, l-apprenticeship tagħhom saret il-Ġermanja, ma saritx l-Ingilterra. Fil-Red Light District, meta kollha marru hemm, li nafu kif daw il-Beatles, Searchers, Jerry and the Pacemakers, daw kollha kienu marru l-Ġermanja. Red Light District. Lina nista' ngħid fuq il-Beatles, ir-raġuni li marru il-Red Light District, għax kienet kollha mimlija prostituti. John Lennon dik rieda. Dan kemm hu hekk waqt li kienu l-Ġermanja, kemm John Lennon u kemm Paul McCartney kienu ħarġu tnejn tqal. Għadhom daw tfal għadhom ħajjin sal-lum. Qatt ma konexxewhom imma. Anki Gilbert Humperdinck għandu tifla u anki Tom Jones. Jerġa'. U dum ma tantx nafu bihom. Imma daw illum il-ġurnata possibilità illi ma narġawx nisimgħu bihom illa għaliex għax kellhom outside court settlement. Okay. Daw illum bid-DNA ma tistax tgħid li mhix tiegħek. Mhux hekk.
Allura ikollhom outside court settlement u mbagħad ma nisimgħu xejn iktar. Però ngħidilkom xi ħaġa fuq il-Beatles. Forse qed taraw di dal-album. The Beatles in Hamburg. Taraw di? Anki l-label Carousel miktuba bil-Ġermaniż. Mela, taraw di. Meta l-Beatles kienu ħadu l-ewwel għani xi ħaġa fuq il-Beatles, l-iktar grupp li huwa fenomenu fuq dil-planeta. Tnejn, il-Beatles u Elvis Presley. Bħala single artist, bħala grupp il-Beatles. Meta l-grupp għamlu l-ewwel diska ma' Tony Sheridan, bqajt niktiblu sakemm miet kien jgħix il-Ġermanja, il-mara tiegħu għadha ħajja jisimha Nina. Kien jgħix Munich. Meta il-Beatles ġew biex jirrekordjaw l-ewwel 4 diski, il-producer kien Bert Kaempfert, daw ma tistax il-Ġermanja ma tistax tgħid il-Beatles, il-għala. Għax il-Beatles, jekk tgħidha jekk xi ħadd Ġermaniż jgħid il-Beatles tfisser kelma oxxenità, Iva. Kelma ħażina ħafna. Allura daw ħanilek, daw ħanisimgħu bihom għal 4 tiem, ħantuhom isem ġdid għal fuq il-label u tawhom The Beat Brothers. Forsi ma kontux taf. Jekk forsi il-kamera jista' jġibha, ara ħanagħmilha mhux is-soltu ta' noħroġha minn ġol cover, di għandi iktar minn 50 sena. Taraw hawnhekk hawn il-Beat Brothers. Tista' ġġibha forsi f'close, ma nafx. Jista' jġibha. Hekk, le, kif inhi. Tajjeb hekk. Taraw l-aħħar waħda Beat Brothers. Let narajin jara kulħadd. Taraw il-Beat Brothers l-aħwa. Il-Beat Brothers huma ħadd iktar li fil-Beatles il-għala. Għax il-Ġermanja bħal mettilkom diġiet irrekordjata fl-1961. Iġifieri din għandha 63 sena tal-albu. Mint condition. Ma nġibx id-disk għax perikolus biex iġib disk. Allura daw tawhom The Beat Brothers. U naturalment din il-mbirka d-diski ma tantx kienu popolari. Biss wara meta saru popolari daw diska riduha. Jiena l-ħaq xtrajta mill-Awstralja mhux minn hawn. Il-Beat Brothers peress li tafawa fuq il-Beat Brothers kien hemm inkwit kbir għal-royalties. Inkwit kbir. Għax dawn babdew jinbiegħu bl-eluf kbar. Però bħal mettilkom, il-Beatles huma xi ħaġa illi ma nerġgħux naraw bħalhom. U kien hemm ħafna jippruvaw jikkopjawhom. Kważi kulħadd. The Searchers, bħal mettilkom Jerry and the Pacemakers, kien hemm Kollha għamlu suċċess, imma mhux daqs il-Beatles. Le, Kollha naħseb biha. għamlu suċċess. Però dak il-fenomenu, il-Beatles ġew l-Awstralja. Niftakar għax kont hemm. 4 xhur wara li wasanna ġew il-Beatles. L-Awstralja ġiet bl-Ingliż jgħidu għattu a standstill. Kien mal-temp meta waslu. Kienu kantaw is-Sydney Stadium. Il-pakjat. Qed ngħidilkom l-Awstralja u mbagħad South Australia kienu telgħu fil-gallerija tat-Town Hall u marru jarawhom minn barra 200,000. Bis-sempliċi jagħmlu hekk il-Beatles. John, George, Paul u Ringo. Well Tour għamlu wieħed. Però Ringo għamil nofs. Illa għax meta kienu se jmorru għal Well Tour. Ringo kien ħassu ħażin bit-tunsilli u kien ittieħed l-isptar u floku daħal Jimmy Nichols. Għamel nofs it-tur u mbagħad ġi l-Awstralja u kompla t-tur Ringo Starr li kellu favorit li Ringo Starr ma kienx ikanta. Ma tix tisimu jkanta, Għax isu ħajina meta jkanta, m'għandux leħen. Però għalija. John Lennon mbagħad ma jkunx hawn bħalu. Sena ilu. Morna Liverpool,
ta' John Lennon fej kunu jkantaw il-bqija xi ħaġa illi tara tgħid imma impossibbli. Daw ħarġu minn Liverpool għax Liverpool ma kien hemm xejn. Huma li qajmu Liverpool. Paul McCartney għadu l-iktar wieħed illi huwa attiv, ma jħobbx, huwa interessat ħafna. Paul McCartney huwa interessat. X'ismu palissa? Ringo Starr li. Ringo Starr ismu propja Richard Stackley. Però nsibu bħala Ringo Starr. Isma, edin norbu biex nagħlqu. Fejn iżommhom dal-affarijiet? Għandek xi kamra? Għandi kamra lihom. U dik jiena li. Għal-ħares min jidħol? Mhux hekk. U dik hija lija hija il-gazina. Hemmhekk jiena nqatta' ħafna ħin il-għala. Għax imma x'tagħmel, x'toqgħod tagħmel fil-kamra? Kultant noqgħod inħares lihom. Bħalma qed nagħmel issa. U mbagħad għandi kwantità ta' kodba, librerija ta' kodba, u naqbad dak il-ktieb u narġa' nagħmel refreshing li kont rajt li kont sab bħal mettlek l-ar l-erba' fuq Dwayne Eddy, araw ħbib, interessanti ħajkun. U mbagħad l-aħħar programm li possibilità jkun tal-aħħar programm tal-iskeda nagħmlu 5 diski sajfin li għandhom x'aqsam is-sajf magħhom. All right. Ma nafx kif ħanpoġġija, ma ħansaqsijilek għaliex. Tinkwieta jew taħseb. Naf se tgħidli. Se jiġri minnhom ħafna. Xin il-bambina jgħatlek? Nixtieq noħodhom miegħi u norihom il-qaddisin hemm fuq. U nagħmlu programm. Imma ħadd pereżempju mit-tfal. U wieħed mit-tewmin huwa naqa' interessati. Huwa naqa' interessati. Jagħmellek kuraġġ tajt. Jagħmilli kuraġġ. Mhux se jintrema. Għax dawn l-affarijiet ma tistax tbih nofshom. Għax da ma tistax. Da jew iżżomm kollox jew xejn. Mhux hekk. Dan mbagħad hemm kodba iffermati mill-atturi. Mela. Għax jiena. Jiena hawnhekk nagħmel appell il-Kunsill ta' Witilajn, Il-Mario Kalleja. Kont qed inkellmu il-ġimgħa li għadiet. Ħalli jiena raw insibu xi kamra. Le għaliex din hija xi ħaġa sabiħa li jistgħu jgawdu għan-nies. Mhux hekk. Taf kif? Xi ħaġa li inti jara kemm batejt. Ħafna. Issa forsi għaw min jgħid u għada għandu żewġ firem, taf kif, imma min jaf kemm għaw min jgħid kemm nixtieq, naqta' idejja u għandim firma ta' dak il-kantant u ta' dak il-kantant. Ħanejdlek di qabel. Kultant tipprova ma tixtaq ta' qalbek. Jiena rrid ktieb tal-kantanta favorita tiegħi, Helen Shapiro, min huwa dilettant tal-mużika jaf x'inha qed ngħid. Il-ktieb li kienet kitbet snin ilu jismu Walking Back to Happiness. Kien wieħed l-Awstralja kien l-wieħed li biegħu, però rrid 700 tiegħu. U ferba jinbiegħu u dispjaċini. U darba minnhom qed inħares fuq l-internet u kien hemm ktieb għal beħ. U xtrajtu. Kien 20 English pounds biex bxej. U kelli 700 sena sa' kemm nirċevija. Għax kultant il-postman jinbidel u jwaddabulek u kif waddabulek torqot ir-rokna tiegħu u malaj. Però qatt noqgħod nistenni u smajtu ġej bil-mutur u kombinazzjoni tajjin niktib f'idejja. Kif niftħu x'insib. Li dal-ktieb iffermat minn Helen Shapiro. Meta tiġik waħda tajba, għalkemm għandi firem u wittri ta' Helen Shapiro, imma l-ktieb ukoll. Il-ktieb ukoll. Ġifieri daw affarijiet illi meta inti tkun kollettur. Tiġi sekretar żgħir. Jiena meta nkun qed nagħmel il-programm fuq Kalamita inħossni ta' 16-il sena. Il-għala, għax moħħi jmur lura jien. Jiena meta nibda nitkellem ma rridx naħseb fuq l-affarijiet tal-lum. Imma irrid naħseb fuq l-affarijiet tal-imoddi ta' dal-kantant meta kienu jdoqqu d-diski meta konna nisimgħu, meta kultant kont tgħaddi minn quddiem xi ħanut u kien hemm xi jukebox u tisma' dik id-diska partikolari li inti tħobb toqgħod tismagħha. Ma ddoqqix illa għaliex m'għandekx l-soldi. Isma' llum bl-internet naħseb forsi iktar faċli li ssib l-informazzjoni. Illum dan ħankellmek. U tibda tlaqqat informazzjoni Però minn informazzjoni. ħanejdlek jiena kif jiena qiegħed. U inti ħadd tifhimni mill-ewwel u anke intom min qed jarani min qed jismani. Il-kaċċaturi jekk iridu jmorru ġol ħanut tal-laħam u jixxu l-gamjem mifriżat
biex jikluħ. Sawa qed ngħid jew le, però ma jixtruħx. Imorru jagħmlulek 15 fi żmien il-kaċċa biex jaqbadlek 3 gamimiet u taf kemm ikun ferħan dal-bniedem jien. Qed tifhimni lili. Għażek bil-ħila tiegħek. Għax dik hija xi ħaġa li hu qabada, jiena fimni l-kaċċaturi u n-nassaba. Dak huwa delizzju tagħhom ġieħ il-qaddisin. Issa toqgħodux tgħidu Issa toqgħodux tgħidu għax qegħdin jisparaw għalla safar. Allura min qed imur għall-pexxi spat. Qed joqtol il-ħut. U aħna ma rridux niklu. U aħna ma rridux niklu u jien ma rridx indoq id-diski u għajja fġieħ il-qaddisin. Mela, aħna wasalna fit 40 minuta taru. Biss ħbieb. Nirringrazzjak. Għattant kif tħabbat fuq dil-mejda. Biss ħbieb. Għax Emerson tgħid x'għamlilna. Biss ħbieb. Nirringrazzjak lilek, Alfred. Nirringrazzja lil George, Alfred. George. Ħadali. Nirringrazzjak George. George ta' donuts biex tismuni sew. U nirringrazzja lil il-Livan u Emerson. Emerson. Titniżel is-soffa biex tajdu. Emerson. Isem sabiħ. Ħafna. Biss ħbieb, bħalma dejjem nispiċċa jien. Nibqgħu hemm. Saqajna mal-art. Għax long live rock and roll. Tara, hej. Grazzi, David. David tistaw issegwuh ukoll fuq il-programm tagħna Kalamita jkun magħna kull nhar ta' erba' kull 15. Issa nhar l-erba'. Issa nhar l-erba'. Ma dan ikun diġà lest. Tajjeb, ġifieri għamel riklam ukoll. Grazzi ħafna David, grazzi tal-informazzjoni twassilna waħda mill-irkejjen f'Kalamita li intom ukoll titolbu tisewx tagħmlu kuntatt magħna 9-8-1-2 7-6-7-6 96-76 jekk għattu attenti tafu li nagħmlu kompetizzjoni u aktar kmini David semmija. Meta twilet il-ħabib tagħna David. Fil-bidu tal-programm jekk tfittxu ftit semma mingħajr ma saqsejtu jien. Meta twilit propja. Mhux meta mill-Arċipret tal-Furjana. Le, mhux hekk dak kien żball tal-Arċipret tal-Furjana. Nirringrazzjah għax ċekkinni tlettin. Hija. Grazzi ħafna li kontu magħna bosta rigali x'tistgħu tirpu anke meta tixxerjaw dan il-programm fuq il-medja soċjali tagħna kif ukoll daw kollha li jibatulna permezz tal-WhatsApp. Buskuttin, ikun magħkom bħallum 8 ijiem tislijiet. Dal-podcast ġim iġġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,